جبارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة خلق ودارينا ملكي سمتي ابنك هاي فين املي محبة فين املي لقدة امتى مارين تولي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marija Dugal. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, interfajt il-bniedem mill-waqa tiegħu u għollejtu għal dinjità aqwa minn dik li kellu fil-bidu. Ftakar f'dan il-misteru kbir tal-ħniena tiegħek u li dawk li jogħġbok iġġeddidhom bis-sagrament tal-Magħmudija ibqa' ħarishom id-doni tal-grazzja u l-barka bla tmiem li tajthom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Pawlu u sħabu telqu bil-baħar minn Pafos u waslu Perge fil-Panfilja. Hawn Ġwanni ħallihom u reġa' lura lejn Ġerusalemm. Minn Perge baqgħu sejrin sa ma waslu f'Antjokja ta' Pisidja. F'jum is-sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda. Wara l-qari mill-liġi u l-profeti, il-kapijiet tas-sinagoga bagħtu jgħidulhom: L-aħwa, jekk xi ħadd minnkom irid jgħid kelmtejn ta' tħeġġiġ lill-poplu, tkellmu. Għalhekk Pawlu għamel sinjal b'idu u beda jitkellem. Nies ta' Iżrael u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla isimgħuni. Alla ta' dan il-poplu ta' Iżrael għażel lil missirijietna. Meta l-poplu kien jgħix f'art bandranija fl-Eġittu, Alla għamlu poplu kbir u ħarġu minn hemm bil-qawwa ta' Driew. Għal madwar 40 sena stabar bihom fid-deżert. Meta mbagħad xejjen 7 popli fl-art ta' Kanan tom din l-art pwir talihom. Dan kollu ħa xi 450 sena. Imbagħad tom l-imħalfejn sa żmien il-profeta Samwel. Wara dan talbu li jkollhom sultan u għallathom lil Sawl bin Kis, raġel mit-tribu ta' Benjamin, u dam 40 sena. Meta mbagħad neħħa lil Sawl qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min nisel ta' David Alla skont il-weda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġġa tiegħu Ġwanni ħareġ ixandar magħmudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu Ġwanni qal: Jien minix dak li intom taħsbu li jien, imma araw,
warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoqli inħoll il-qorq ta' riġlejh. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni, f'kull żmien ixandar fommi l-fedeltà tiegħek, għax jiena qed tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem, b'ħasmewiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Sibt il-David għaddej tiegħi, biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu, tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijej. Alleluja, alleluja, alleluja. Miegħu ikunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi. Bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħi u sejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Alleluja. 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 Ġesu Kristu ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, ħabna u ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wara li ħaslilhom saqajhom, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Tassew, tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn binbatu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Jien minix ngħid għalikom il-koll, għax jiena naf x'nisa għażilt, imma għandha sseħħ l-Iskrittura li tgħid: min kiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel ma jiġri, biex meta jiġri temnu li jiena hu. Tassew, tassew ngħidilkom, min jilqa' lil min nibgħat jien, ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej. Wara li ħaslilhom saqajhom, aħna l-koll nafu x'qal Ġesu: dak li jien għamilt lilkom għamluh intom ukoll. Imma Ġesu jkompli hawnhekk fil-Vanġilu tal-lum f'din is-silta li qrajna. Jerġa' jirripeti frażi li min jaf aħna wkoll xi drabi naħseb ednija. Għax mhux darba u tnejn jiġri fil-ħajja li inti tagħmel il-ġejt lil xi ħadd imbagħad dan jinsa dak li jien għamilt miegħu, u forsi anke jasal biex ma jkellmekx, forsi jasal biex iwarbek. U Ġesu dejn jgħidilna qabel ma jseħħ it-tradiment ta' Ġuda, infatti jgħid dan ħajseħħ għaliex min kiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. Imbagħad Ġesu jagħlaq dan id-diskors billi jgħid imma min jilqa' lili ikun jilqa' anke lil dak li bagħatni, ikun qed jilqa' fih l-imħabba tal-missier. Għaliex jiena u int aħna msejħin nagħmlu l-ġejt mhux għal wiċċ tal-persuna, imma fil-persuna l-oħra li jiena lejja rrid nersaq u naqdija, irrid nara il-wiċċ tal-mulej Ġesu. Mhuwiex faċli, veru, xi drabi mbagħti. Imma jew jitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu biex dak li nagħmlu t-tajjeb li nagħmlu ma nagħmluhx għal wiċċ ta' xulxejn, imma jkun veru ħireġ
mill-qalb tagħna għall-wiċċ ta' Alla. Ħuti Jeżjes nofru it-talb lill-Missier li batilna lill-Ibnu Ġesu bħala xogħod fidejl li ħabna u ħasilna minn dnubiet tagħna. Ngħidu għalhekk mulej ħares lejn il-mifdijin tiegħek. Mulej ħares lejn il-mifdijin tiegħek. Għal-movimenti kollha jinsara sabiex huma jimpenjaw ruhom tassew fil-talim tal-Evanġelju fi ħdan il-poplu tiegħek nitolbu. Għal-mexxejja tal-ġnus sabiex fil-qadi ta' dmirijietom lejn il-bnedmin jilqgħu is-sejħa ta' Kristu u jkunu għaddejja tal-umanità u mhux ħakkiema nitolbu. Mulej ħares il-mifdijin tiegħek. Għalina l-koll, ħalli ħajjitna tkun xhieda tas-sew li aħna ilqajna lil Kristu fl-imħabba li nuru lejn xulxejn nitolbu. Mulej ħares lejn il-mifdijin tiegħek. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Omna Marija titfa' l-ħarsa ta' mħabba tiegħek fuq il-familji tagħna, fuq il-morda, it-tobba u dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna. U Alla Missier bil-qawwa ta' din l-Ewkaristija għatina li naħdmu biex il-bnedmin kollha jilqgħu lilek u lil dak li inti bat bi Kristu Siedna. Semmo fridge l'altare tiegħek, għalja ta' ferħta għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jisħoqlok hawn natur. Birek Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li joġbok tnaddafna minn ħtijjietna nitħejjew għal ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek, iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien, flimkien mal-bnedmin kollha nimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u wixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontaħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar u koll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja.
Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddisnik. Alleluja, alleluja. Int li laqti sema Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddisnik. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddisnik. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddisnik. Alleluja, alleluja. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għejt u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu siedna. Idu fl-imkien tlet avamarijiet nofruhom hekk għal morda kollha tagħna.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija, o kem jiddoħlejju dak ismek sabiħ, kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna, bittama li talbna, jatik l-akbar ġie. Jint laxqat